Il-Maġistrat Claire Staffrat Zammit ġiet assenjata mill-Primi Mħallef Market Kuti il-proċeduri ta' kontestazzjoni mresqa mill-Aqda Repubblika kontra l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Cafà minħabba l-allegat nuqqas stazzjoni tiegħu fil-prosekuzzjoni tal-ola uffiċjali tal-Bank Pilatus. Staffrat Zammit ġiet assenjata fil-każ wara l-Maġistrat Nadellija rrifjutat li tirrikuża ruħha 3 darbiet u spiċċat neħħiet b'deċiżjoni mogħtija mill-Qorti Kostituzzjonali. Issa kien konfermat li l-każ għandu jibda fis-16 ta' Novembru fid-9:30 ta' filgħodu. Repubblika kienet sostniet li jekk Nadellija kienet se tkompli tippresjedi l-każ, il-ħsara kienet se tkun waħda kbira. Il-Qorti Kostituzzjonali sostniet li Repubblika irnexxiela tissostanzja l-allegazzjonijiet tagħha prima facie. L-imħallef Ian Spiteri Bailey kien ħanota wkoll tal-attitudni ostili li kienet żviluppat bejn il-Maġistrat u Repubblika li laħqet il-qofol tagħha f'nuqqas taqbil dwar ġara verament waqt seduta qasira meta li qarat ittra anonima li rċeviet u ħarġet immedjatament il-barra mill-awla. Ir-records tal-qorti ta' dik is-seduta ma kinux jirriflettu dak li fil-fatt kien għaddej u kien irrappurtat b'mod estis minn ġurnalisti preżenti fl-awla. L-imħallef Spiteri Bailey ddeċida li l-proċeduri ta' kontestazzjoni ta' Repubblika jistgħu ikomplu iżda l-każ jiġi assenjat lil maġistrat ġdid u fil-fatt issa l-każ se jkun fidejn il-Maġistrat Staffrat Zammit. L-Avukat Jason Azzopardi assista l-NGO Repubblika.